Seba Intrapriżi mistennija jinvestu bejniethom il-fuq minn 5 miljun euro biex ipoġġu madwar 14,000 pannella solari li jiġġeneraw madwar 7 gigawatt fis-siegħa tal-elettriku fis-sena, biżejjed biex jipprovdu 1500 dar b'enerġija nadifa. Dan ħabru l-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula saħaq dwar l-impenn tal-Gvern biex Malta tkun ħilsa mill-karbonju fil-waqt li tkompli tnaqqas l-emissjonijiet. Dawn il-pannelli mistennija jitpoġġew fis-sentej li ġejjin u se jikkontribwixxu lejn il-miri ta' Malta għas-sena 2030 fejn il-mira hija li jinqabżu l-266 megawatt f'ġenerazzjoni ta' enerġija rinnovabbli. Il-maġġoranza ta' dawn il-pannelli se jitpoġġew fuq soqfa ta' diversi binjiet. Il-Ministru spjega wkoll li l-Enemalta għaddejja bl-evalwazzjoni għal proġett ta' batteriji biex jaħznu l-enerġija żejda ġenerata mill-pannelli. Qegħdin naħdmu anka billi nagħtu grants il-diversi familji biex jew iwaħlu pannelli fuq il-bejt jew inkella anka jixtru batteriji. Għas-sena d-dieħla daw il-proġetti se jkunu iktar qegħdin jitresqu l-qudiem u anka li jkun hemm iktar ġenerazzjoni tal-elettriku minn sorsi rinnovabbli. Dik wieħed jikkonsidra wkoll illi l-budget tal-Gvern għas-sena d-dieħla huwa ikbar minn dak il-budget li kien hemm għal din is-sena.